It's too hard to say goodbye. Angie kienet ħabrieka u ambizzjuża, dejjem tipprova tejjeb l-għarfien tagħha, impjegata ideali. Hekk iddeskriva l-tfajla ta' 23 sena li tilfet ħajjitha traġikament fil-Belize Paul Muscat, illi sa ftit żmien ilu kien li mallem tagħha fil-kooperattiva tar-restawr Recoop. Kienet tieħu interess kbir fix-xogħol tar-restawr, kienet tinteressa ruħha fir-riċerka biex titgħallem iktar. Aħna konna kuntenti biha ħafna, ġifieri konna nistennu terġa' tirritorna. Angie Bugeja kienet tinsab fl-Amerika ċentrali taħdem fuq proġetti arkeoloġiċi u kienet fit-triqita lura lejn l-ajruport meta seħħet il-ħabta. Kienet sejra l-Istati Uniti lejn il-Greċja u mbagħad lejn Malta. Fl-intervista pubblikata fil-mument, Paul Muscat qal li hu flimkien mal-kollegi tiegħu se jħossu nuqqas tagħha mhux biss bħala kollega imma anke bħala ħabiba. Fil-perjodu tas-sajf, ftit qabel ma gradwat fir-restawr mill-Università, Angie bdiet taħdem mal-kooperattiva, dan sakemm ġiet aċċettata biex tagħmel Masters in Heritage Management fl-Università ta' Ateni, fejn kienet ilha tgħix għal dawn l-aħħar sentejn. Mal-kooperattiva Angie kienet tispeċjalizza fir-restawr ta' metalli, ċeramika, ġebla u ħġieġ u dejjem stinkat biex titgħallem aktar. Ma kienitx toqgħod lura li titgħallem affarijiet oħra. Paul għalinna wkoll li Angie kienet anke għamlet xogħol ta' restawr fil-Konkatedral ta' San Juan fejn anke talmet tagħmel restawr fuq il-pitturi u d-deb u rrakkonta il-ħasda malli ngħata l-aħbar ħażina. Malli qalli ħadd li spiċċajt bil-goosebumps kullimkien u tipo u ma kontx nistennijax ftit tajjiem qabel kont għadni kif komunikajna via email, via Facebook. Kien xokk qawwi ħafna u aħna ġifieri anke l-kollegi ħadna ġifieri laqas iridu nimnu. Tkellem ukoll dwar l-ewwel darba li ltaqa' magħha. Kienet persuna li hekk tieħu pjaċir anke meta tagħmel diskussjoni, kienet diskussjoni intelligenti ħafna fuq livell għoli. Ovvjament però hi dejjem kellha ttir li tmur u tkompli tistudja fir-restaw. Il-kooperattiva kienet xtaqet li Angie terġa' tidħol taħdem magħha qalilna Paul, iżda sfortunatament dan mhux se jseħħ. Id-destin rrid mod ieħor. It-tfajla Maltija flimkien ma' 3 persuni oħra tilfu ħajjithom fl-inċident li seħħ f'George Price Highway f'Belize. Dakinhar ix-xufier tat-taxi tagħhom baqa' dieħel f'karozza tal-linja. Bħalissa dej kuntatt bejn il-Kummissjoni Għolja tar-Renju Unit u l-Ambaxxata Maltija fi New York biex il-katavru ta' Angie jinġib Malta biex ikun jista' jsir il-funeral ta' din it-tfajla deskritta minn kulħadd bħala enerġetika, ferriħija u li kienet ħares b'entużjażmu kbir lejn il-ħajja.